Diversi persuni komplew iħallu il-messaġġi tagħhom u jselmu il-memorja ta' Francis Zabid Dimek, nara kif il-ktieb tal-kondoljanzi baqa' miftuħ għat-tieni jum. Fost dawk li żaru d-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista kien hemm l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia li firma l-ktieb tal-kondoljanzi u ntlaqa fil-fojer tad-dar ċentrali mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello. Matul iż-żjara tiegħu l-Speaker esprima s-soba tiegħu għal mewt ta' Żammid Dimek li kien wieħed mill-figuri prominenti fil-politika f'Malta. Francis Żammid Dimek jibqa' infakkar għal kontribut uniku li ta' lill-pajjiż kemm bħala Ministru f'diversi gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista kif ukoll bħala persuna pubblika li dejjem ħadmet għal ġid komuni. Huwa serva wkoll bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, membru parlamentari Ewropew u fl-aħħar xhur anke bħala Aġent President. Intant matul il-jum bosta nies komplew jiffirmaw u jħallu l-messaġġi tagħhom fil-ktieb tal-kondoljanzi b'turija ta' rispett lejn il-memorja tiegħu. Francis Żammid Dimek miet it-tnejn wara nofsinhar fl-isptar Mater Dei. Għal dawn l-aħħar xhur u kienet jaffronta marda li ħabbat wiċċu magħha b'kuraġġ u determinazzjoni kbira fejn baqa' pożittiv sal-aħħar u jikkumpatti bid-bissima.